Malta rreġistrat l sem ta' trasport kollettiv inkluż il-karozzi tal-linja, ix-xarabanks u l-coaches fost il-pajjiżi kollha fl-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri uffiċjali tal-Eurostat dwar it-tipi differenti ta' użu ta' trasport ippreferuti miċ-ċittadini Ewropej. F'dan l-istħarriġ maħruġ għall-Ġimgħa Ewropea tal-Mobilità ċċelebrata kull sena, Malta rreġistrat 15.8% tal-kilometri totali tal-passiġġieri li jużaw il-karozzi tal-linja, ix-xarabanks u l-coaches. Wara segwew l-Irlanda bi 15.4% u l-Estonja bi 12%. Dan ir-riżultat juri kemm il-politika ta' trasport pubbliku bl-aħlas introdotta mill-Gvern qed tħajjar dejjem iktar nies jażlu l-mezzi pubbliċi minflok il-karozza privata b'kontribuzzjoni diretta fit-tnaqqis tal-konġestjonijiet u tal-impatt ambjentali. Minkejja dan il-karozza għadha l-mezz l-aktar popolari ta' vjaġġar fl-Unjoni Ewropea b'70.6% tal-kilometri totali tal-passiġġieri fl-2023. L-ajruplani segwew b'14.7% fil-waqt li trasport pubbliku kollettiv kellu 7.2% u l-ferroviji 7.1%. Dawn ir-riżultati juru li Malta tinsab fuq quddiem nett fil-promozzjoni ta' għażliet alternattivi għal karozzi privati. L-esperjenza Maltija tista' sservi ta' mudell għal pajjiżi oħra li jridu jnaqsu l-emissjonijiet u jtejbu l-kwalità tal-ħajja urbana.